Għandna nimpenjaw ruħna sabiex ikun hemm waqfien mill-ġlied fil-waqt li l-Gvern għandu jiddikjara li l-Palestina huwa stat. Hekk iddikjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'intervent li wassal fil-Parlament fejn insista li l-Parlament Malti għandu jimpenja ruħu sabiex ikun hemm waqfien mill-ġlied fil-medda ta' Gaza. Qiegħed nistieden il-Prim Ministru biex anki dan il-Parlament jagħmel dikjarazzjoni konġunta żewġ naħat tal-Kamra fejn b'mod ċar u inekwivoku naqblu illi għandna nimpenjaw ruħna wkoll u naqblu biex ikun hemm il-waqfien mill-ġdid u b'mod speċjali it-twassil immedjat tal-għajnuna umanitarja fl-istrixxa ta' Gaza u jingħata l-aċċess sħiħ. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista staqsa numru ta' mistoqsijiet lil Prim Ministru Robert Abela għalfejn pajjiżna għadu ma ddikjarax lil Palestina bħala stat. Dan fil-waqt li staqsa sabiex ikunu kjarifikat x'inhuma l-għajnuniet li qed jitwasslu minn pajjiżna f'Gaza. Il-viċi tiegħu Alex Agius Saliba ħareġ jgħid illi qabel magħna illi għandu jkun hemm id-dikjarazzjoni immedjata tal-Istat Palestinjan. U għaldaqstant il-Prim Ministru qed nistiednu biex jispjegalna għaliex għadu mhux il-mument opportun u jekk jaqbilx mal-viċi tiegħu illi dan għandu jsir immedjatament u allura jkun qiegħed ukoll jaqbel magħna. Fil-messaġġ tiegħu Bernard Grech iddikjara illi l-Partit Nazzjonalista huwa lest sabiex ikompli jaħdem mal-Gvern dwar kwistjonijiet li huma għall-ġid tal-pajjiż Malti. Intant, f'din is-seduta spikkat il-qasma ċara li hemm fil-Gvern dwar din il-materja. Fejn Alex Agius Saliba qed jinsisti li l-Gvern Malti għandu jara fl-Istat Palestinjan iżda l-Prim Ministru qed jiddikjara b'mod mill-aktar ċar li għalissa irridu nistennew illi jkun hemm ċirkustanzi opportuni.